Waqt konferenza li saret il-ġimgħa li għaddiet dwar il-ġustizzja soċjali u li ġiet organizzata mid-Deputat Nazzjonista Ivan Bartolo, Isabel Bonnici spjegat kif pajjiżna se jibqa' jara traġedja wara l-oħra jekk kollox se jibqa' jintaffa fuq l-iskaffa. Meta sseħħ traċedja simili, tkun ġurnata sewda dlam għalina u għal pajjiżna u jiġi konfermat ukoll kemm is-settur għandu bżonn jiġi investigat biex id-difetti li hemm fis-sistema dgħajfa jiġu indirizzati. Ma jistax ikun li wliedna jibqgħu imutu u jweġġaw. Isabel Bonnici spjegat kif ħajjita nqalbet ta' taħt fuq tant li spiċċat tilfed dak li kien ħajjita. Jean Paul Sofija. Filli kont qed ngħix ħajja serena, nippjana x'se nagħmel flimkien ma' Jean Paul, x'se nsajjarlu, x'se nixtrilu għall-miliet, u filli bħal sajjetta fil-bnazzi ħajtek tinqaleb ta' taħt fuq. Għax il-futur tiegħi ma jibni iġġarraf darba l dejjem. Quddiem dan kollu Isabel Bonnici fakret kif mhux biss il-familji li tilfu lil xi ħadd qed ibagħtu minn nuqqas stazzjonijiet mill-awtoritajiet iżda anke minħabba l-effett tas-settur tal-kostruzzjoni. Ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk u nibqgħu neqirdu l-arja li nieħdu n-nifs minna għax se niġu f'punt li sa nifgħu fil-flus li saru l-Alla tagħna. Isabel Bonnici kienet ilha xhur tistinka biex isir inkjesta pubblika dwar it-traċedja li kienet seħħet f'Kordin. Iżda l-Gvern baqa' jirreżisti, anke meta tresqet il-mozzjoni tal-Partit Nazzjonista biex issir inkjesta. Fil-fatt, il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech kien fuq quddiem ned biex imbotta għal din l-inkjesta. Fil-waqt li Roberta Bela u saħbu vvutaw kontra sakemm il-Prim Ministru kellu jċedi quddiem il-pressjoni pubblika.